Merħba kbar u żara l-chatterbox il-ħin sar. Nispera li jintom sew? Aħna lesti biex nibdew. Kif intom tfal? Aħna ninsabu tajbin u llum ħajkonna attività bl-ilma f'dan il-video. Mela ħajkonna bżonn ukoll xi ħwejjeġ. F'dan il-video ħanifukaw fuq ħwejjeġ tas-sajf u ħanitalmu x'ngħidulhom u kif niktbuhom ukoll ħatarawhom miktubin taħt ukoll. Tajjeb. Mela x'taħsbu li ħanamlu tfal jekk għandna l-ħwejjeġ u għandna l-ilma? Ħanaħslu il-ħwejjeġ! Ħanieħdu fjaxir flimkien naħslu l-ħwejjeġ. U ħanaħslu daw il-ħwejjeġ ċara tas-sajf, mela ħanaħslu l-kappell, ħanaħslu l-beritta, taraw l-beritta, ħanaħslu x-shorts, ħanaħslu il-malja li mmorru nagħmu biha, ħanaħslu dublet, ħanaħslu flok u l-aħħar u mhux tinqas ħanaħslu wkoll libsa. Mela għal din l-attività apparti ovvjament il-ħwejjeġ ħajkollkom bżonn fliskatur żgħir mimli b'naqra ilma u tal-ħasil tal-ħwejjeġ. Ħajkollkom bżonn l-abar tal-inxir għax mhux biex ħanaħsluhom tal-ħwejjeġ ħanonxruhom ukoll. Tajjeb. Iva. Ovvjament ħajkollkom bżonn ħabel tal-inxir. Aħna waħħalnieh ma' żewġ siġġijiet biex ilaħħaq il-livell tat-tfal. Tajjeb. Mela nibdew naħslu l-ħwejjeġ tfal flimkien? Iva. X'taħsbu? Mela ħana naġru fl-iskatur tagħna. Niżel il-kamra ħalli tkunu tistgħu taraw aħjar x'qed jiġri. Aħna u naħslu l-ħwejjeġ tagħna. Laqna? Iva. Dan huwa l-mod kif naħslu l-kappell, naħslu l-kappell, naħslu l-kappell. Dan huwa l-mod kif naħslu l-kappell, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru l-kappell, nasru l-kappell, nasru l-kappell. Dan huwa l-mod kif nasru l-kappell, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif naħslu l-beritta, naħslu l-beritta, naħslu l-beritta. Dan huwa l-mod kif naħslu l-beritta, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru l-beritta, nasru l-beritta, nasru l-beritta. Dan huwa l-mod kif nasru l-beritta, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif naħslu x-shorts, naħslu x-shorts, naħslu x-shorts. Dan huwa l-mod kif naħslu x-shorts, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru x-shorts, nasru x-shorts, nasru x-shorts. Dan huwa l-mod kif nasru x-shorts, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif naħslu l-malja, naħslu l-malja, naħslu l-malja. Dan huwa l-mod kif naħslu l-malja, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru l-malja, nasru l-malja, nasru l-malja. Dan huwa l-mod kif nasru l-malja, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif naħslu d-dublet, naħslu d-dublet, naħslu d-dublet. Dan huwa l-mod kif naħslu d-dublet, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru d-dublet, nasru d-dublet, nasru d-dublet. Dan huwa l-mod kif nasru d-dublet, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif naħslu l-flok, naħslu l-flok, naħslu l-flok. Dan huwa l-mod kif naħslu l-flok, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru l-flok, nasru l-flok, nasru l-flok. Dan huwa l-mod kif nasru l-flok, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif naħslu l-libsa, naħslu l-libsa, naħslu l-libsa. Dan huwa l-mod kif naħslu l-libsa, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nasru l-libsa, nasru l-libsa, nasru l-libsa. Dan huwa l-mod kif nasru l-libsa, dan nagħmluh kuljum. Bravi tfal tal-qed taħslu l-ħwejjeġ magħna. Issa huwa l-ħin biex nonxru il-ħwejjeġ tagħna. Tajjeb. Mela, ħanneħu l-fiskatur tal-ilma ħalli Angelina u Nikola jkunu jistgħu jonxruhomna tajjeb.
Mela. ħananxruhom wieħed wieħed, tajjeb? Lesti Nikola u Angelina? Iva! Tajjeb, milli ħanibdew. Dan huwa l-mod kif nonxru l-kapell, nonxru l-kapell, nonxru l-kapell. Dan huwa l-mod kif nonxru l-kapell, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nonxru l-beritta, nonxru l-beritta, nonxru l-beritta. Dan huwa l-mod kif nonxru l-beritta, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nonxru l-malja, nonxru l-malja, nonxru l-malja. Dan huwa l-mod kif nonxru l-malja, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nonxru x-xorts, nonxru x-xorts, nonxru x-xorts. Dan huwa l-mod kif nonxru x-xorts, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nonxru d-dublet, nonxru d-dublet, nonxru d-dublet. Dan huwa l-mod kif nonxru d-dublet, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nonxru l-libsa, nonxru l-libsa, nonxru l-libsa. Dan huwa l-mod kif nonxru l-libsa, dan nagħmluh kuljum. Dan huwa l-mod kif nonxru l-flok, nonxru l-flok, nonxru l-flok. Dan huwa l-mod kif nonxru l-flok, dan nagħmluh kuljum. Bravi tfal, u hekk għamilna l-ħasla tagħna u nxarnihom biex jinxfu fix-xemx taħsbu. Nispera li ħadtu gost taħslu l-ħwejjeġ magħna. Darb'oħra ġewraw il-video taħna terġgħu taħsluhom lill-mama l-ħwejjeġ. Tajjeb uħu gost bikom żgur il-mama u l-papa. Tajjeb. Issa ħanejdulhom ċaw ċaw il daw l-ħwejjeġ kollha li rajna tas-sajf. Tajjeb. Iva! Ciao ciao lil Beritta, ciao ciao lil Kappell, ciao ciao lil Flok, ciao ciao lil Shorts. Ciao ciao il-libsa, ciao ciao il-malja, ciao ciao lilkom, ciao ciao. Subscribe subscribe. Like u share like u share like u share like u share. Grazie tfal, narawkom.